Il-ħamis, ferja ta' wara l-Epifanija, qarib mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 4, versi minn 14 sa 22a. F'dak iż-żmien, Ġesu bil-qawwa tal-Ispirtu reġa' mar il-Galilija u l-fama tiegħu xterdet ma' dawk l-inħawi kollha, għax hu kien jgħallem fis-sinagogi tagħhom fost it-tifħir ta' kulħadd. Ġesu ġie Nażaret fejn kien trabba, daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Tawh f'idejh il-ktieb ta' Iżajja l-profeta, fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-Mulej fuqi, għax hu ikkonsagrani, bagħatni nħabbar il-ħelsien lill-imjassrin, inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin u d-dawl mill-ġdid lill-lomja, inrott il-ħelsien lill-maħqurin u nxandar sena tal-grazzja tal-Mulej. Imbagħad reġa' qala l-ktieb taħ lura lil-qaddej u qgħad bil-qiegħda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu imsamra fuqu u beda jgħidilhom, din il-kidba seħħet illum, intom u tisimgħu. U l-koll laqgħu kliemu u staġbu għal kliem mimleħ l-ewwa li kien ħireġ minn fommu. Il-kelma tal-Mulej, tifħir lilek Kristu. Kienet użanza għal Ġesu li jmur is-sinagoga kull nhar ta' Sibt, il-jum qaddis tal-Lut, u meta kien imissu kien jaqra mill-Iskrittura. In-nies ta' Beltu semgħuh b'attenzjoni kbira f'din l-okkażjoni għaliex kienu semgħu dwar il-mirakli li kien għamel fi bliet oħra. X'sinjal kien se jagħmel f'Beltu stess? Kemm drabi il-familjarità twassal għal nuqqas ta' rispett żbaljat fl-oħrajn. Ġesu ma seta' jagħmel l-ebda manifestazzjoni tal-qawwa tiegħu fosthom għax qalbhom kienet qiebsa u magħluqa bin-nuqqas ta' twemmin fih. Jekk in-nies flimkien jasru l-bodu u jirrifjutaw li jifhmu, allura ma jaraw xejn ħli fil-punt tagħhom u ma jaslux li jħobbu u jaċċettaw lill-oħrajn. Inti malajr tieħu għalik u toffendi ruħek minħabba l-oħrajn? Mulej Ġesu, inti il-milja tat-tamiet u x-xewqat kollha tagħna. L-Ispirtu tiegħek jagħtina l-grazzi, il-verità, il-ħajja u l-libertà. Imlini bil-vera ferħ tal-Evanġelju li ġej twassilna u ħeġġeġ lil qalbi bl-imħabba u d-żelu għar-rieda mqazza tiegħek. Amen.